Ir-rapport konklussiv tal-FIAU illi l-Membru Parlamentari Ewropew David Casa għandu kopja tiegħu it-tnejn li ġej se jkun għand il-qorti biex il-Maġistrat Aron Buġeja jkun jista' jinvestigah. Dan wara li l-kap tad-delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista fil-Parlament Ewropew ippreżenta rikors fil-qorti wara konferenza tal-aħbarijiet li matula kien akkumpanjat mill-avukat Jason Azzopardi. Matula huwa fisser dan ir-rapport bħala wieħed dwar l-ikbar skandli ta' korruzzjoni f'pajjiżna u dwar dak li jagħmel il-Ministru Konrad Mizzi. Dan hekk kif ir-rapport fih evidenza dettaljata dwar skemi, sistemi, aġir u kollużjoni f'korruzzjoni u ħasil tal-flus fuq skala enormi minn membru tal-Eżekuttiv u uffiċjali pubbliċi oħra fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru. Il-ġustizzja dwar dan ir-rapport brabta mal-Ministru Konrad Mizzi ma tistax tibqa' tiġi posposta jew evitata, iddikjara Casa wara li qabbad tim ta' esperti legali u finanzjarji biex janalizzawh. David Casa qal li r-rapport minħabba l-konklużjonijiet gravi li fih ipprova jinħeba mill-FIAU wara li ġie konkluż b'mod definittiv f'Marzu 2017, jiġifieri 3 xhur qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali. Dan ir-rapport jiffoka b'mod esklusiv fuq il-Ministru Konrad Mizzi u kif dan ħadem jitfit ma' Chief of Staff tal-Prim Ministru Keith Schembri biex jiftħu kumpaniji li fihom ipoġġu flus ġejjin minn attivitajiet illeċiti. Ir-rapport jikkonkludi li għandha tittieħed azzjoni mill-Pulizija kontra Konrad Mizzi. Ir-rapport jinkludi wkoll provi estensivi fuq dak li jagħmel Konrad Mizzi, inkluż statements tal-banek u dettalji tal-ivvjaġġar, kif ukoll provi oħra bħal dati, numri u ismijiet ta' persuni oħra minn barra analiżi ta' negozjati li kien involut fihom il-Ministru Konrad Mizzi u d-dati ta' dawn in-negozjati fosthom il-beħ tal-Ene Malta. David Casa sostna li mhux qed jistenna biss inkjesta dwar Konrad Mizzi, iżda anke inkjesta biex jiġi stabbilit kif u għaliex l-FIAU ħbiet dan ir-rapport. Il-ġlieda tibda llum. Jien għandi fiduċja fil-qrati tal-ġustizzja, jiena nserraħ rasi li l-maġġoranza tal-poplu Malti u Awċi jemnu li dak li qed nagħmel jien huwa tajjeb u għax nemmen li dan huwa tajjeb ebda teddit mhux se jbeżza lili milli nkompli nagħmlu. Min-naħa tiegħu id-Deputat Nazzjonalista Jason Azzopardi spjega li issa huwa l-Maġistrat li jiddeċiedi jekk isejjaħx għal David Casa biex jippreżentalu l-informazzjoni li għandu. U fit-tweet il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija iddikjara li l-ġustizzja trid toħroġ rebbieħa dwar dan ir-rapport konklussiv tal-FIAU. Kompla li dak li jagħmel David Casa u dak li kull ċittadin Malti jistenna li jsir.